25% tal-cruise liners li ġew ordnati biex jinbnew din is-sena diġà kommettew ruhom li jażlu lil Malta bħala waħda mill-ġurisdizzjonijiet tagħhom. Ħabbar dan il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Ian Borg fejn qal li kwart ta' dawn il-vapuri ser ikunu qed jirreġistraw taħt il-bandiera Maltija. Dan hekk kif kull ma jkompli jmur, is-settur marittimu f'pajjiżna qed ikompli jġbed leħ ismijiet kbar f'din l-industrija bis-saħħa tal-prominenza li ngħata. Prominenza karatterizzata minn investimenti fl-infrastruttura u edukazzjoni għal dawk kollha li jixtiequ jimirħu f'dan is-settur. One News tkellem maċ-Chairman ta' Transport Malta Joseph Buġejja fejn spjega li dan kollu qed juri l-prestiġju tal-bandiera Maltija, prestiġju rikonoxxut ukoll mill-Istitut tal-Liġi Marittima Internazzjonali. Da jkompli saħħaħ il-fatt li l-bandiera Maltija hija bandiera numru 1 fl-Ewropa u numru 6 fid-dinja. Kif rajna wkoll rikonoxxuti fl-IMO li għadna kif issa attendejna u ġejna eletti fil-Konsil tal-IMO fit-tieni post. Is-Sur Buġejja spjega wkoll kif il-wasla ta' dawn il-vapuri f'pajjiżna mhux ser toħloq problemi ambjentali. Il-vantaġġ li hemm fil-vapur li qed jinbnew li huma environmentally friendly, operati minn kumpaniji tal-ogħla livell li ħafna minnhom huma diġà membri taħt il-bandiera tagħna u dawn il-vapur li qed jibnew jgħaddu wkoll Malta. Allora hemm aspett pożittiv għall-awtorità bħala bandiera u pożittiv ukoll li meta jiġu Malta dawn il-vapuri innizzu ħafna inqas. Huwa spjega wkoll kif Transport Malta qed tkompli taħdem sabiex tkabbar dan is-settur waqt li l-kisbiet li qed tagħmel jibqgħu sostenibbli. X-xogħol tagħna huwa li noħorġu mill-uffiċċju insifru u nħajru u nintaqgħu ma' ship owners, nipparteċipaw fier internazzjonali fejn nkomplu nbijaw is-serjetà tal-bandiera Maltija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.